Il-Knisja f'Malta u dik f'Għawdex għandhom l-isqof tagħhom bħal kull knisja oħra fid-dinja. X'inhuma huma id-dmirijiet tal-isqof lejn il-poplu tal-la? U l-insara kif għandhom iħarsu lejn l-isqof tagħhom? Ir-rwol tal-Arċisqof huwa li jieħu ksieb il-poplu tal-la f'post partikolari. Fil-gżejjer tagħna għandna l-Arċidjoċesi ta' Malta u hemm id-Djoċesi ta' Għawdex. U f'kull każ l-Arċisqof jew l-Isqof huwa dak li jieħu ksieb il-poplu tal-la għafdat fideh. U allura għandna ġbija sabiħa tar-rajiet tajjeb. Ġesu jitkellem dwar innifsu bħala dak li huwa r-rajiet tajjeb li jieħu ksieb il-merħla tiegħu, jaraf in-naċ tiegħu, jafhom waħda waħda. U l-isqof tal-post huwa dak li għandu dan ir-rwol speċjali li jieħu ksieb il-merħla. Fil-fatt l-Evanġelu ta' San Ġwan speċjalment f'kapitlu 10 koll Kristu jispjega b'mod ċar ħafna x'jiġifieri ir-raj tal-merħla. Pereżempju li il-naċ jarfu ir-raj tajjeb, jarfu leħnu u jimxu warajh. Mentri il-mikri, dak li qiegħed hemmhekk biss mhux għax inċert hemmhekk, mhux verament għandu l-missjoni ta' raj, mhux l-istess. Dakha mikriju ma jħabbix rasu u għasuma ma jarfuħ bħala ir-raj tajjeb. U għalhekk naħseb hemmhekk għandna spjega tajba ħafna anki kif il-missjoni tal-isqof bħala ir-raj fil-Djoċesi tiegħu. Meta ngħidu merħla forsi hija kelma li mhux kulħadd jifhem għallu għax ma tantx tara naċ għaddejjin mit-toroq jew fl-irħula kif kien fl-immodi, imma jista' jkun għandna din ġbija sabiħa ta' dan ir-raġel li huwa raj li qed jieħu ksieb in-naċ il-ħrief għafdati fideh. Allura hemm dik l-attenzjoni personali jieħu ksiebhom. Issa l-isqof x'jagħmel? Jgħallem. Iżur partijiet differenti tad-djoċesi tiegħu, jkun qrib tan-nies bħalma jagħmlu l-isfijiet tagħna fil-vista pastorali li għaddejja kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. L-isqof huwa dak li anki jiċċelebra s-sagramenti, tgħid li mhux kull qassis jiċċelebra s-sagramenti iva, imma l-isqof għandu ir-rwol speċjali għax huwa dak li jiċċelebra f'okkażjonijiet speċjali u madwaru jkun hemm miġbuka l-Knisja kollha. Hemm l-isqof li huwa r-raj bis-saċerdoti mdawrin miegħu u ministri oħra tal-Knisja, anki ministri lajċi u l-kumplament tal-lajċi u reliġjużi. Kristu iqabbel lilu n-nifsu ma' raj tajjeb. U l-isfqijiet u s-saċerdoti huma wkoll rajja bħal Kristu. Ir-raj li n-naċ ikunu tiegħu twildu għandu u trabbew miegħu iħobbhom isulidu u jagħmel minn kollox għalihom lest li anki jagħti ħajtu għalihom kif għamel Ġesu Kristu. Hekk irid jagħmel l-isqof mal-poplu tal-la għafdat fidejh. Jiena naħseb illi l-istorja tal-Knisja interessanti ħafna meta tara l-iżvilupp illi sar fiha. Meta ngħidu Knisja tal-bidu qed ngħidu l-ewwel apostli li Ġesu għażel, li Ġesu bat, li mbagħad dawn li kienu imexxu l-komunitajiet differenti għażlu anki suċċessuri għalihom illi biddilka kienu huma li jmexxu l-komunitajiet. U għalhekk aħna ngħidu l-isqof suċċessur tal-apostli u hekk hu. Naturalment ħadet anki kien hemm bidla żvilupp tul is-snin. Altru knisja fil-bidu, anki meta qeta til-knisja tinfireġ bil-mod il-mod, imbagħad ikun hemm komunitajiet ġodda, u altru llum
Però dejjem kien hemm din ir-rabta bejn l-isqof u l-komunità. L-isqof huwa dak terminu Greek, bl-Ingliżi huwa overseer, allura qed jara l-komunità u jagħti ħajtu għaliha, mbagħad naturalment permezz anki ta' diversi kollaboraturi li jkollu. L-isqof mhuwiex ir-rappreżentant tal-Papa kif kienu jaħsbu fl-imodi, imma mill-Konċilju Vatikan it-tieni ġi spjegata aħjar ir-rwol tal-isqof li huwa l-vigarju ta' Kristu, jiġifieri r-rappreżentant ta' Kristu fid-dijoċesi tiegħu. L-isqof ma jistax jieħu ħsieb il-merħla tiegħu waħdu għax fid-dijoċesi ikun hemm eluf ta' nies. Biex jaqdi d-dover tiegħu tajjeb jeħtieġ ikollu l-minjejn. Is-saċerdoti jgħinu lill-isqof biex jieħdu ħsieb il-merħla jew il-poplu tal-Alla afdat fidejhom bħala rajja tajbin fuq l-eżempju ta' Ġesu Kristu. Ġo waħda mill-inizjattivi importanti anki ta' l-Arċisqof hija li meta jiltama s-saċerdoti anki jitkun hemm mhux biex ikellimhom imma biex jismagħhom. Is-saċerdoti huma fil-qrib ħafna tal-poplu, tal-familji, tan-nies u jistgħu anki huma jgħidulu x'inhi r-realtà illum, x'inhu huma l-isfidi, x'inhu huma problemi, x'inhu huma affarijiet sbieħ ukoll pożittivi. U dan l-isqof jagħmlu regolarment kemm fil-laqgħa mal-Kunsill Presbiterali li huma rappreżentanti tas-saċerdoti fid-dijoċesi kemm fil-laqgħa mal-kappellani regolari din li anki meta jkun tkun diskussa xi materja importanti l-isqof jagħmilha proprju biex jisma' lilhom l-ewwel qabel ma jista' u jagħti anki ġudizzju, direzzjoni u jieħu deċiżjoni. U din naħseb hija importanti ħafna. Għalhekk meta aħna ngħidu saċerdoti kollaboraturi tal-isqof u pereżempju kappellan fil-parroċċa tirrappreżenta l-isqof tiegħu, mhux sempliċement biex l-isqof jgħidu x'jagħmel u dan jagħmlu, manki biex hu jwassal l-Arċisqof x'inhi r-realtà, jitkellmu bejnietom u jista' mbagħad jieħu d-direzzjoni mingħand l-isqof bħala dak li qed imexxi l-Knisja fid-Djoċesi. L-insara mill-isqof u mis-saċerdoti jistennew illi jifmuhom, jadruhom, iħennu għalihom u jgħinuhom fil-bżonnijiet kollha tagħhom. In-nies jistennew mill-Arċisqof jew mill-isqof jistennew tmexxija. Huwa dak li qiegħed imexxihom, huwa dak li qiegħed jieħu ksiebhom, huwa dak li jwassal il-kelma ta' Alla bil-kuraġġ kollu, jaqra s-sinjali ta' żminijiet dak li jkun għaddej minnu il-poplu tal-Alla, is-soċjetà f'Malta u f'Għawdex u l-isqof għax huwa dak li jirrappreżenta l-Kristu u wassal il-kelma ta' Kristu lill-poplu tiegħu. Allora il-poplu tal-Alla jistennew dan minnu. Naturalment jgħidli imma hemm nies li mhux membri tal-poplu tal-Alla huma nies li ma jħossuhomx parti mill-Knisja jew nies li addirittura mhumiex insara. Mill-isqof ukoll jistennew messaġġ ċar, jistennew minnu dik l-interpretazzjoni tiegħu, dik it-tmexxija tiegħu anki fuq issues differenti. L-isqof mhuwiex politiku, imma l-isqof qiegħed jara s-sinjali ta' madwaru u qiegħed iwassal l-aħbar it-tajba, l-aħbar ta' Ġesù u dak li tallem il-Knisja u iwaslu skont iċ-ċirkustanzi, skont dak li il-poplu wkoll ikun għaddej minnu, allora hija kelma ta' kuraġġ, hija kelma ta' faraġġ. L-isqof huwa dak li n-nies iħossu li għandu jkun qrib tagħhom. Ħansemmi wieħed li jiena qalbi ħafna l-isqof Oscar Romero ta' El Salvador. Meta inti taqra l-nunki diskorsi li kien jagħmel, dan kien ċar. Kien beda differenti. Imma minħabba l-kuntatt man-nies fil-missjoni tiegħu bħal isqof, għax sema li n-nies miġiex għaddejjin ara fir-realtà, imbagħad sar iktar jitkellem ċar. Fejn kien hemm tkasbiet ta' drittijiet tal-bniedem, fejn kien hemm violenza kontra n-nies
nis partikolari, targets partikolari. Fejn kien hemm anki nuqqas ta' rispett lejn il-ħajja, jew inkella propju kien hemm anki min safa maqtul minħabba għax ma kienx jaqbel jew għax kien kritiku. L-isqof kien ċar, kien jitkellem mod ċar. Naturalment, sab anki ħafna edewa, Kasta Romero, spiċċa wkoll maqtul, jien naħseb spiċċa martri, u anki hemm issa l-kawża l-beatifikazzjoni tiegħu, ma spiċċa martri il għaliex Romero qeda l-missjoni tiegħu bħala raj tal-poplu, bħala dak li ta' ħajtu għall-poplu. U għalhekk ma setax kien iħoss, ma setax ma jkunx ċar fil-kelma tiegħu propju għax rid jaqdi din il-missjoni tiegħu mod sħiħ u b'fedeltà sħiħa. Biex l-isqof u s-saċerdot jaqdu bl-aqwa mod il-missjoni tagħhom iridu jkunu qalb in-nies. Jgħixu man-nies ħalli jindunaw kif jaħsbuha u jħossu dak li jħossu huma u jkunu jafu tajjeb x'inhu huma l-bżonnijiet tagħhom biex ikunu jistgħu jaqduhom. L-irwol tal-Arċisqof jew ta' isqof kienu jibqa' dejjem dak ta' raj li jieħu ksieb il-poplu għafdat fideh, però il-mod kif iħarsu lejh in-nies inbidel, ħan ispjega lili nnifsi. Fl-immoddi sa forsi 50 sena ilu, l-isfijiet fid-djoċesijiet tagħhom kienu jarawhom kważi daqs li kieku kienu xi prinċep. Anki l-isfijiet ħafna drabi kienu jgħixu f'xi palazz. Illum la l-Arċisqof ta' Malta u laqqas l-isqof ta' Għawdex ma jgħixu f'palazz, jgħixu f'dar normali bħal kull wieħed u waħda minna. U allura fejn qabel l-isqof kienu jarawh kważi fuq pedestal, kważi fuq tron. Le, l-lum l-isqof, n-nies iħarsu lejh bħala dak li għaddej mitri u koll u jieqaf ikellimhom. U l-għu iħossu kemm huwa qrib tagħhom u jifhem ukoll il-bżonnijiet tagħhom. Iktar ma isqof ikun qrib tan-nies, allura mhuwiex prinċep, mhuwiex fuq xi pedestal, mhuwiex magħluq waqgħa l-ħitan ta' xi palazz bħalma kienu jkollhom il-prinċpijiet jew is-slatem. Iktar ma isqof ikun qrib tan-nies, iktar il-poplu iħossu liberu li jitkellem miegħu. Il-poplu ħossu liberu li jaqsam jew l-uġieħ tiegħu. U għalhekk anki l-isfijiet ta' Malta u ta' Għawdex imma anke f'pajjiżi oħrajn spiss narawhom fuq il-medja. U dinja xi ħaġa pożittiva ħafna fejn qabel isqof ma kontx tarah, kont tarah waqt xi funzjoni fil-katedral tiegħu, kont tarah għaddej forsi b'xi karozza lussuża, jew fl-antik f'xi karozzella bi żwiemel, imma ta' kollu spiċċa. U naħseb hija ħaġa tajba ħafna. Għaliex illum isqof tarah u tkellmu. Tkellmu faċilment, iċċempel u tagħmel appuntament miegħu jew mas-segretarju tiegħu u jkollok ċans tkellmu jekk hemm xi ħaġa li qiegħda tinkwetak dwar il-Knisja u xi ħaġa qiegħda tinkweta lilek f'xi sitwazzjoni partikolari. Ewa l-isqof l-isfijiet illum għall-grazzja ta' Alla għandhom din il-closeness, din il-viċinanza lejn il-poplu tagħhom. Allura li l-isqof ikun fuq il-medja li jintervistawh kemm ħaġa pożittiva li tagħmel l-isqof tal-post iktar qrib tal-poplu. U anki tagħmlu iktar qrib ta' nies li forsi mhux faċilment jiltaqgħu miegħu imma qegħdin jarawh fuq il-medja, fuq it-television, fuq ir-radju, jew fuq medji soċjali, anki permezz ta' Twitter, u l-isqof qegħdin jisimgħu il-messaġġ tiegħu. L-isqof ma jistax ilaħħaq ma kollox fil-qadi tal-missjoni tiegħu, ikollu jagħżel. Bħal ma għażel Kristu li jħalli d-99 biex imur ifittex in-naġa l-mitlufa. L-isqof irid jagħżel li jgħin lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn. Ejn naħseb il-raj spiritwali għandha propju din il-relazzjoni mill-qrib ma' Ġesu Kristu bħala r-raj. U allura, meta inti tara kif Ġesu Kristu u r-raj, anke kif spjega u stess, per eżempju, li r-raj jagħti ħajtu
għannaċ tiegħu. Li hu jwassilhom il-kelma u ma jisimgħu leħnu. Li hu jagħtihom direzzjoni, li jimxi magħhom. Li jfittex in-naġa l-mitlufa. Li l-dawk li huma għaddejjin minn tbatija jsibu fih l-għajnuna u s-sosten. U li l-dawk ukoll li mixinu qoddim jsibu fih l-inkoraġġiment. Il-raj li hu anki koraġġuż, jiġifieri li jmexxi, mhux sempliċement qed jimxi mal-folla ma li jmexxi lin-naġġ u għalhekk fih jaraw tassew il-mexxej. Meta ngħidu li isqof huwa raj spiritwali, qegħdin ngħidu tliet affarijiet importanti. L-ewwel nett, l-isqof huwa dak li jgħallem. Għalhekk ngħidu katedral, kull isqof għandu l-katedral ta' djoċesi tiegħu. Katedral ġejja mill-kelma katedra li tfisser siġġu. Is-siġġu minn fejn wieħed jgħallem, issa l-isqof ma joqgħodx bil-qiegħda biex jgħallem. L-isqof jgħallem waqt l-omelija. Jgħallem meta qiegħed flaqat oħrajn, qiegħed jgħallem, għandu l-ewwel ir-rwol tiegħu huwa dak li jħabbar il-kelma. U mbagħad għandu rwol jissejjaħ ta' saċerdot, tgħid li hawn ħafna saċerdoti iva, però għandu r-rwol li jippresjedi fil-liturġija, x'jiġifier jippresjedi, huwa dak li jmexxi l-quddiesa. Jew kien hemm oħrajn, saċerdoti oħrajn, jikkonċerebraw miegħu, jew kien hemm in-nies il-poplu tal-Alla, reliġjużi, lajċi, preżenti, huwa jiċċerebra l-Ewkaristija, huwa l-isqof tal-post u qed jiċċerebra l-Ewkaristija kemm f'okkażjonijiet kbar importanti bħalmi pereżempju l-quddiesa tad-berik ta' żjud nhar ħames ix-xirka. Jew festi kbar oħrajn f'lejt il-kbir, f'Pentekoste, fil-Miliet. Imma hemm tant okkażjonijiet fejn l-isqof iżug il-parroċċi biex iċċelebra s-sagrament tal-Griżma tal-Isqof. Jew f'okkażjonijiet oħrajn fejn huwa qiegħed jippresjedi l-liturġija. Mela għandna l-isqof li huwa mela x-xandar tal-kelma. Huwa l-isqof li jiċċelebra l-liturġija u mbagħad għandna l-isqof li għandu r-rwol tar-responsabilità tad-djoċesi dik li tissejjaħ governanza. Il-kelma governanza tfakkarna fil-kelma gvern. Huwa dak li qiegħed jieħu ksieb ukoll imexxi bl-għajduna ta' oħrajn id-djoċesi tiegħu, għandu l-kollaboraturi tiegħu bħall-Vigarju Ġenerali. Għandu kollaboraturi oħrajn huma l-Vigarji Episkopali għal diversi joqsma. Hemm lajċi oħrajn li jgħinu l-isqof fil-ħidma tiegħu biex jamministra djoċesi fuq diversi livelli. Jiena naħseb dawn kollha huma marbutin ma' dak li għallimna Kristu. Fuq innifsu bħala raj, u iktar ma l-Arċisqof ikun jiġbaħ lill-Kristu bħala raj, iktar qed ikun propju jaqdi din il-missjoni spiritwali fil-komunità. Naħseb dan sens anki ta' spiritwali li inti dejjem qed tifhem il-missjoni tal-Arċisqof b'referenza għal Kristu, Kristu bħala raj it-tajjeb. Meta fil-pajjiż tkun qed issir diskussjoni dwar ħwejjeġ li jolqtu it-talim tal-Vanġelu, per eżempju, dwar l-onestà, dwar il-valur tal-ħajja, dwar il-ġustizzja, l-isqof u fid-dmir li jitkellem, anzi għandu juri kuraġġ u jsemma leħnu u jgħid dak li jgħallem Sidna Ġesu Kristu. Kultant ikun hemm kummenti dwar l-isqof għax jagħmel anki jagħti l-idea tiegħu fuq ċerti affarijiet li jkunu qed jiġru, allura jkun hemm din id-diskussjoni li isqof għandu jitkellem, isqof m'għandux, meta jitkellem għax li m'għandux, meta ma jitkellimx għax għandu, tajjeb ikun hemm din id-diskussjoni sħiħa. Però jien naħseb illi din torbot ħafna ma' dak li naraw fi Kristu nnifsu. Li Kristu kien jinteressa ruħu fil-bniedem sħiħ. Fil-bniedem sħiħ. U għalhekk f'dak kollu li jolqod mill-viċin il-ħajja tal-bniedem. U dak li tallimna l-Knisja stess qed naraw pereżempju b'mod ċar ħafna f'Papa Franġisku, illi dak li jolqod il-ħajja tal-bniedem għandu jinteressa lil min imexxi, il minu isqof fid-djoċesi, u allura l-isqof il-Kastana l-Arċisqof għandu iva jwassal
l-idejat, il-suġġerimenti tiegħu, il-proposti, il-kummenti tiegħu fuq dak li jkun qed jiġri. Dak li jolqot lill-bniedem. U dan huwa importanti għaliex il-Knisja stess anke fit-tagħlim soċjali tagħha tagħtina ħafna, ħafna tagħlim importanti li għandu jitwassal lin-nies. Issa kultant jiġri li wieħed jgħid isma' madana għaliex isqof jitkellem issa u mhux issa. Imma il-punt huwa dan huwa it-tagħlim tal-Knisja li jgħod għall-ħajja tal-bniedem illum. Pereżempju, ir-rispett lejn il-ħajja. Mill-ewwel mument tagħha, jiġifieri mill-bidu tagħha, minn qabel ma tidher, mill-konċepiment sat-tmim naturali tagħha. L-isqof bħala r-rajt tad-djoċesi jrid iwassal dan. Anki jekk ħadd ieħor jaħsibha differenti, issa jista' jkun lillum, nintajjeb wieħed anki jirrifletti fuqha, lillum ikollok numru ta' nies illi jaqblu. Għada ma jaqblux, per eżempju, l-abort, l-eutanasja, suġġetti oħra konnessi mal-valur tal-ħajja, jista' jkun li jkollok min illum qed jaqbel miegħek. U l-eutanasja jgħid isma' veru, sewwet. Għada ma jkunx jaqbel miegħek, ma allura għada l-isqof għandu jiskot, għax ħadd ma jaqbilx. Le. Għandu jkompli jwassal il-messaġġ kemm meta xi ħadd jaqbel kemm meta ma jaqbilx. U għandu jkompli jwasslu b'mod ċar. Kull isqof fid-djoċesi tiegħu u allura fil-pajjiż li fih jgħix huwa ċittadin bħal kull ċittadin ieħor. Allora, daqs kemm ċittadin jista' jesprimi l-opinjoni tiegħu fuq ħaġa jew oħra, isqof bħala ċittadin għandu kull dritt jesprimi ruħu. Naturalment l-isqof għandu r-rwol partikolari wa dak li qiegħed imexxi l-Knisja f'post partikolari. Allora li jisqof iwassal dak li jgħid Alla li jgħidilna Ġesu Kristu fl-Evanġelju tiegħu u japplika għal sitwazzjonijiet ta' kuljum. Għaliex l-isqof mhux jipritka biss fuq l-Ewkaristija jew jipritka fuq it-Trinità qaddisa jew jipritka fuq il-Madonna biss jew fuq il-Qaddisin. L-isqof l-aħbar ta' Alla li huwa qiegħed ixandar japplika għal sitwazzjonijiet reali li int u jien ngħixu ngħaddu minnhom. Sitwazzjonijiet reali tal-ħajja ta' kuljum huwa li isqof jew arċisqof jitkellem dwar il-qdusija tal-ħajja mill-bidu tagħha mit-tnissisa tmiem naturali tagħha huwa d-dover tiegħu. Li l-isqof jitkellem dwar il-ħtieġa li nsaħħu iż-żwieġ nisrani, li nsaħħu l-familja, hemmhekk l-isqof huwa r-responsabilità, id-dover tiegħu, id-dmir tiegħu li jitkellem. Li l-isqof jitkellem dwar li aħna nkunu ċittadini onesti f'kull kamp tal-ħajja huwa rwol tiegħu, responsabilità tiegħu. Li isqof jitkellem dwar ir-responsabilità tagħna li aħna inħarsu l-ambjent u l-ambjent allura nieħdu ksibu ma nħamġuhx li aħna nadduk sabiħ lil dawk ta' warajna, dik mhux kwistjoni politika, hija kwistjoni tal-ħajja ta' kuljum. Allura kwalunkwe isqof f'kull pajjiż fej qiegħed għandu id-dover, għandu dmir li l-aħbar it-tajba li taslinna permezz ta' Kristu u l-Evanġelju tiegħu. L-aħbar it-tajba li taslinna permezz tat-tagħlim tal-Knisja u t-tagħlim soċjali tagħha, l-Arċisqof għandu r-responsabilità sħiħa li huwa idawwal id-diskussjoni. Il-vuċi nisranija uffiċjali tal-isqof tagħti dawl dawl siwi għad-dibattitu li jkun għaddej fi kwalunkwe pajjiż. U għalhekk kull isqof għandu responsabilità kbira quddiem Alla u qdim is-soċjetà u qdim il-Knisja li jesprimi ruħu fuq ħaġa jew oħra. Kristu iqabbel lilu nnifsu mal-bib tal-maqjel. Min jidħol fil-maqjel ikollu jgħaddi minn fuq ir-raj. U jekk ir-raj induna li jrid jagħmel ħsara lin-naġġ ma jħallihx jidħol. L-Ingliż ngħidu over my dead body. U hekk għamel Ġesu. Taħajtu għan-naġġ tiegħu. U hekk irid jagħmel l-isqof.